jaqbad ritmu tajjeb ix-xogħol fuq sit ieħor ta' akkomodazzjoni soċjali fis-Swatar. Dan ix-xogħol ta' 73 appartament qed isir b'investiment ta' 6 miljun u 200,000 euro. Is-sit huwa mifrux fuq 11,000 metru kwadru b'27 appartament b'kamra tas-sodda waħda u 46 appartament b'żewġ jew 3 ikmamar tas-sodda. 17 l-appartament se jkunu aċċessibbli għal persuni fuq siġġu tar-roti filwaqt li kważi l-appartamenti kollha se jkollhom spazju miftuħ bħal terazzini jew btieħ interni. Flimkien ma' dan il-proġett se jinbena spazju miftuħ ta' 400 metru kwadru. Ix-xogħol beda f'Jannar li għadda u sa issa tlesta x-xogħol tal-pedament filwaqt li bdew tilejn l-ewwel ħitan. Waqt żjara fuq is-sit is-Segretarju Parlamentari għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrik Galdes spjega li sa April li ġej se jkun tlesta l-qafas tal-binjiet biex wara jissokta x-xogħol biex jibdew jingħalqu. Commitment tagħna huwa li nkomplu nindirizzaw politika holistika tal-housing, skemi differenti, għajnuniet differenti għal faxix differenti fis-soċjetà. Min-naħa tiegħu il-Ministru Konrad Mizzi, responsabbli minn Malta Investments li qed tiffinanzja dan il-proġett, qal li kulħadd għandu dritt għal housing diċenti u mobilità soċjali u li l-housing għandu jilħaq lil kulħadd. Fakkar fl-iskemi li daħħal dan il-Gvern fosthom dik tal-first time buyers u dik imħabbra tal-equity sharing li setejn persuni ta' iktar minn 40 sena biex ikunu jistgħu jisselfu mill-bank. Spjega iżda li fadal sfidi li jridu jiġu indirizzati biex kulħadd ikollu saqaf fuq rasu. Bħala Gvern qed nipprovdu s-soluzzjonijiet kollha jonqos ħafna gaps oħrajn x'nedressjaw però fis-snin li ġejjin għandna pjan biex nindirizzawhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.